Wara għad ta' raids li saru fl-1 ta' Ottubru, 17 il-persuna ġew arrestati, 7 mill-Albanija u 10 mill-Kolombja, brabta ma' traffikar tal-persuni fejn in-nisa ġew sfruttati għal skopijiet sesswali. Dawn in-nisa li oriġinarjament huma mill-Amerika t'isfel ġew traffikati lejn l-Ewropa, fosthom lejn pajjiżna. Huma ġew traffikati wkoll lejn il-Montenegro, il-Kroazja u Kosovo. L-investigaturi tal-Albanija, tal-Kolombja u tal-Kroazja flimkien mal-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea għal kooperazzjoni tal-Ġustizzja Kriminali u l-Inizjattiva Taljana kontra t-traffikar tal-bniedem EU4FAST identifikaw 54 vittma. Il-Europol qalet li l-arresti saru wara xhur ta' koordinazzjoni bejn dawn l-awtoritajiet fil-waqt li sabuha diffiċli immens biex isegwu dan in-netwerk ta' traffikar. Dan in-netwerk kien magħruf bl-isem Rafax u l-kap tagħhom li jġib bl-isem ta' Lukas kien fost dawk li ġew arrestati. Il-pulizija qalu li dan in-netwerk kien iħaddem bħal negozju bil-membri assenjati għall-irwoli speċifiċi fosthom reklutaġġ u t-trasport sal-maniġġjar tal-klijenti. Is-servizzi sesswali kienu jiġu reklamati online fil-waqt li kien hemm call center li kien jikkontrolla l-bookings. Dan ħalla l-vittmi bla kontroll fuq il-moviment jew id-dħul tagħhom. Meta l-vittmi waslu f'Malta, fil-Montenegro, fil-Kroazja u l-Kosovo, huma kellhom dejn inizjali ta' 5,000 euro li huma kellhom iħallsu għal vjaġġ u l-akkomodazzjoni fl-Ewropa. Id-dħul tagħhom imbagħad kien jinżamm min-netwerk fil-waqt li kienu jiġu imposti sanzjonijiet fuqhom kontinwament bħala mekkaniżmu biex id-dejn ikun impossibbli biex jitħallas. L-investigaturi sabu wkoll evidenza ta' kundizzjonijiet ta' skjavitu hekk kif il-vittmi esperjenzaw abbuż psikoloġiku u fiżiku permezz ta' teddid u swat. Ħafna mill-flus li kienu jaqilgħu kienu jinżbatu lura lil kap prinċipali tal-organizzazzjoni permezz ta' skemi sofistikati ta' ħasil ta' flus. Din mhix l-ewwel darba li Malta kienet fil-qalba tat-traffikar ta' nisa għal skopijiet sesswali, hekk kif is-sena li għaddiet 9 persuni instabu ħatja li kienu involuti f'rakiet li ran nisa mill-Amerika t'isfel jinġibu Malta għal prostituzzjoni.